Minkejja li l-Prim Ministru jista' jgħid li d-deċiżjoni li jibgħat lil George Hisler fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri hija promotion, wieħed ma jistax jinsa li lan ta' din iċ-ċaqliqa mhuwiex biex juriha apprezzament, iżda biex ineħħih mill-pożizzjoni li għandu bħalissa minħabba li qed jagħmel xogħlu sew u qed jaqla l-inkwiet fil-Gvern ta' qabelha. Dan wara li għal dawn l-aħħar 3 snin Hisler kellu responsabilità ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika u kull fejn kien ikun hemm xi ħaġa li mhux f'posta dejjem ġibet l-attenzjoni. Ex-qar l-editorjal tal-Independent illi analizza din il-mossa ta' qabela fil-konfront ta' George Hisler illi ħafna drabi d-deċiżjonijiet sabu lil membri tal-Gvern fi ksur sfaċċat tal-kodiċi tal-etika. L-editorjal tal-Independent jisħaq li ma tagħmel l-ebda sens li r-rapporti li jagħmel Hisler jiġu sottomessi f'kumitat parlamentari fejn id-deputati tal-Gvern jiddefendu l-kollegi tagħhom. Kien propju għal din ir-raġuni li l-Partit Nazzjonalista propona li f'dan il-Kumitat tal-Standards ikun hemm membru tal-Gvern, membru tal-Oppożizzjoni u 3 li jkunu nominati minn barra l-Parlament. Dawn jintgħażlu wara vot ta' 2/3 tad-deputati tal-Parlament fil-waqt li l-Speaker ma jkunx preżenti għal dawn il-laqat, wieħed minnhom imbagħad jinħatar chairman tal-istess kumitat. Intant l-editur tal-Independent fakkar li parti mill-ħidma ta' Hisler irnexxilha tpoġġi lil gvern f'pożizzjoni imbarazzanti fosthom meta l-ex Prim Ministru Joseph Muscat inqabad jikser il-kodiċi tal-etika 4 darbiet, kif ukoll meta nqabdu jiksru l-kodiċi tal-etika il-Ministri Justin Caruana u Carmelo Abela kif ukoll is-Segretarju Parlamentari Rosien Kutajjar. L-editorjal saħaq li meta Robert Abela fżal il-grupp parlamentari li kien qed jaħseb sabiex George Hisler jingħata kariga ġdida, ir-raġuni kienet waħda biss, dik li jeħles minn Hisler.